Fil-konferenza annwali tal-Unità għall-Orjentazzjoni Sessuali, l-Identità tal-Ġeneru, l-Espressjoni tal-Ġeneru u l-Karatteristiċi tas-sess, magħrufa fil-qosor bħala SOGIGESK, ġew diskussi riżultati tal-implementazzjoni tal-istrateġija u l-pjan tal-azzjoni LGBTIQ għal perjodu bejn l-2018 u l-2022. Dawn kienu jinkludu aktar minn 50 miżura li kienu mirati biex jintegraw l-ugwaljanza tal-persuni LGBTIQ f'numru ta' sferi tal-ħajja bħall-impjiegi, l-edukazzjoni, is-saħħa u l-isport. Id-direttur tad-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem Michael Camilleri qal li Malta għandha tkompli taħdem favur il-komunità tal-persuni LGBTIQ u bekk tkun ta' eżempju għal pajjiżi oħra. Minnaħat jew il-manager tal-Unità l-Orjentazzjoni Sessuali, l-Identità tal-Ġeneru, l-Espressjoni tal-Ġeneru u l-Karatteristiċi tas-sess Aron Ġardina qal li huwa importanti li f'Malta l-komunità LGBTIQ kollha kemm hi tingħata l-opportunità li titkellem u tiddiskuti kif tħossha. Irrimarka wkoll li fadal żviluppi xi jsiru. Jiġifieri jridu nħarsu lejn dawk minoranzi fis-soċjetà li huma minoranza fih dan minoranza u naraw kif ħan resqu aktar il-qudiem, kif ħan semmaw aktar leħinhom biex propju l-istrateġija li jmiss li nkunu qegħdin inħabbru fis-sena li ġejja tmiss anki dawn in-niċex fis-soċjetà tagħna li huma iktar fil-marġini tal-LGBTIQ community nnifisha. Preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza, Rebecca Buttigieg, li qalet li ħadmet u se tkompli taħdem biex jitjiebu id-drittijiet tal-persuni LGBTIQ. Fosthom fadal il-pjan ambizzjuż li għandna bħala gvern, fosthom li wkoll ikollna LGBTIQ hub ġdid, ser inkomplu nsaħħu s-servizzi fih dan il-Gender Wellbeing Clinic u ser inkunu qed nibdew infasslu strateġija ġdida għal snin illi ġejjin għaliex dik li għandna għadha kif skadiet din is-sena. L-Unità l-Orjentazzjoni Sessuali, l-Identità tal-Ġeneru, l-Espressjoni tal-Ġeneru u l-Karatteristiċi tas-sess twaqfet f'Ġunju tal-2018 biex tikkoordina il-politika tal-Gvern fil-qasam tal-ugwaljanza għal persuni LGBTIQ.